Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżislum qegħdin nofru l-Quddisa għar-Roħ Karl Pace. U fil-Vanġelu Ġesu illum ser jindikalna li n-nies jixtiequ jisimgħu l-kelma ta' Alla. Walek biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin iċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħnina. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamil mulej Alla tagħna li aħna l-qaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwija u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-imqazza Marija dejjem Verġni neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu lejna ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla taslim li qajjem mill-inwiet lir-raj il-kbir tan-naċ iwettakkom f'kull ħaġa tajba. Qari mill-littra lil-Lut, ħuti, b'Ġesu mela ejjew nofru f'kull ħin lill-Alla sagrifiċċju ta' tifħir, iġifieri l-kelma ta' xuftejna li tistqar l-ismu. Tinsewx tagħmlu l-ġid l-oħrajn u taqsmu bejnietkom dak li għandkom, għax b'sagrifiċċji bħal dawn jitaxxaq Alla. Oqogħdu għal dawk li jmexxukom u obduhom għax huma jassu fuqkom għal ġid tagħkom bħal nies li qed iridu jagħtu kont tagħkom. Hekk huma jaqdu dan id-dmir bil-ferħ u mhux bis-swiet il-qalb, għax dan ma jkun jiswilkom ta' ebda ġid. U Alla taslim li bis-saħħa tad-demm tal-patt ta' dejjem qajjem mill-inwiet il-Siedna Ġesu li hu ir-raj il-kbir tan-naċ. Iwettakkom f'kull ħaġa tajba biex tagħmlu r-rieda tiegħu ħalli jagħmel hu fina dak li joġob lilu b'Ġesu Kristu li lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej bir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej bir-raj tiegħi xejn ma jonqosni f'merat kollha ħdura ikedni. Ħdel l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemmu irrejjaqni. Il-mulej bir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-trek tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu, imkar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi, il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma iwensuni. Il-mulej bir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Intħejjem mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej bir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu it-tieba u l-ħniena l-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej bir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Alleluja, alleluja, alleluja. In-nax tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja, Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark.
F'dak iż-żmien l-apostli ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U qalilhom: ejjew miegħi intom biss waħedkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin, u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dgħajsa waħedhom lejn post imwarrab. Iżda n-nies rawhom sejrin. Kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lejn bil-mixi, nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. X'in niżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom, għax kienu qishom naġ bla ma għandhom raj, u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jindikalna nistgħu ngħidu karatteristika oħra li n-nisrani għandu jaħdem għalija. Din ma taħdimx għalija billi tipprova tagħmilha, imma taħdem għalijek verament tkun konvint mit-tagħlim ta' Ġesu. Min għandek lil Ġesu li qiegħed jgħallem, milli jidher kien hemm ħafna nies u kienu għajenin, ma kienux ħallulhom ħin la biex jieklu, la biex jistrieħu, u Ġesu għażel li jieqaf minn dik nistgħu ngħidu l-attività pastorali minn dak ix-xogħol u mar bid-dgħajsa lejn post ieħor. Hekk din l-ewwel parti tal-Vanġelu tgħallimna l-bżonn li aħna għandna kemm għandna x'nagħmlu, irridu jiġu mumenti kif kien jagħmel Ġesu li jinqata' min-nies u jistrieħ. Jinqata' mir-rutina tax-xogħol tiegħu u jistrieħ kemm fiżikament kif ukoll kien imur mumenti ta' talb ta' relazzjoni intima ma' missieru. Hekk mhux l-ewwel darba fil-Vanġelu għandna li Ġesu mar f'xi post imwarrab, Ġesu mar fid-deżert, Ġesu tella fuq muntanja biex hemm qatt il-lejl jitlob. Ħaġa oħra li jurina dal-Vanġelu imbagħad li n-nies min-naħa tagħhom kienu mħeġġin. Għal min ma marx l-art imqazza, hawnhekk Ġesu kien qed jgħallem fejn għadira nafu x'inhi għandek biċċa l-art imdawra ma' ilma. U Ġesu kien ħajaqsam min-naħa l-oħra fuq dgħajsa biex imur jistrieħ post ieħor, in-nies indunaw fejn kien sejjer u telqu bil-mixi biex waslu qablu. Dik turina il-ħeġġa ta' min jixtieq verament jintaqa' ma' Alla, li ma joqgħodx igergeru jgħid jien ġejt hawnhekk infittxu u issa jitlaq bid-dgħajsa. Dawk li qagħdu jgergru u ma nkunux flessibbli baqgħu hemm u ma ltaqgħux ma' Ġesu. Mill-banda l-oħra dawk li kienu mħeġġin ippruvaw jibqgħu għaddejjin sal-aħħar saħansitra vjaġġ li jagħmel Ġesu fuq il-baħar u ma telqu jaħaffu, jaġlu jew jiġru biex jaslu qablu. U hawnhekk Ġesu jagħmel statement sabiħ ħafna. X'in niżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naġ bla ma għandhom raj u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Jista' jkun din ukoll xi drabi tkun is-sitwazzjoni fil-Knisja tagħna, fis-soċjetà tagħna. Hawn ħafna nies qegħdin ifittxu u aħna bħala Knisja l-ewwel nies flok qegħdin nagħtuhom dak li qegħdin ifittxu qed nagħtu affarijiet oħrajn. In-nies qed ifittxu konsolazzjoni u aħna nagħtuhom bomba ta' festa. In-nies qegħdin ifittxu li jiġu il-Knisja jitolbu u xi drabi jsibu karnival għaddej b'ħafna ċerimonji li ma jgħoddu għal ħadd. Ejjew nitolbu l-Mulej illum jagħtina din l-possibilità li nindunaw aħna qegħdin bħala Knisja. Il-Knisja mhix tal-qassisin, il-Knisja mhix tal-isqfijiet, il-Knisja hi kull wieħed waħda minna. U jiddependi minna x'isir fil-Knisja, mhux wieħed jiġi l-Knisja u joqgħod bil-qiegħda dak jgħidulu spettatur. Bħal meta tmur is-sinima toqgħod hemm u ma tagħmel xejn. Il-Knisja l-affarijiet li nixtiequ nistgħu nippromovuhom aħna. Jekk nixtiequ skiet
u tmur fil-knejjes u ssib dejjem l-istorbju, titkellem jew tmur oħrajn. Jekk tixtieq tisma' l-kelma tal-Alla u fil-parroċċja tiegħek ma jkunx hemm, għandek żewġ opzjonijiet, jekk mur tfittex band oħra jew tgħid il min jieħu ħsieb jagħti l-affarijiet li għandek bżonn u li hemm bżonn isiru. Dan kollu jallimhomna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Għalhekk jew nitolbu l-Mulej jagħtina l-qawwa tiegħu, jagħtina l-erf tiegħu biex inkomplu bħal dawn in-nies ma naqtgħu qatt qalbna u nibqgħu nfittxu l-verità u meta nfittxuha insibuha. Fiskiet nitolbu. Issa nqumu bil-wifqa ħalli resqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqifijiet, is-Saċerdoti biex il-Knisja fuq l-eżempju ta' Ġesu tkompli dejjem tfittex li tmexxi u twassal l-aħbar tiegħek lil kulħadd. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanina għalina l-koll biex quddiem dak li konna bżonn minn għandek quddiem ir-relazzjoni tagħna miegħek ma nifqux mal-ewwel ostaklu, ma fuq l-eżempju ta' dawn in-nies tal-Vanġelu nkunu flessibbli u mmorru nfittxuk fejn insibuk. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin ukoll il-Pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju. Għejnhom biex dejjem jibqgħu jsibu għajnuna meħtieġa kemm materjali u aktar spiritwali. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu di bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk Mulej li konna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdin magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni ma naqqas iżda qaddes iġbubija ta' ommu. Inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-Mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew Mulej tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisien tiegħek. Imma l-iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija. Aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess sinnu tarat il-ħar li għamlitlek omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt fid-dinja u xerrit fuqha il-ħniena tiegħek bla tarf. Meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek li bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis. Ni Alla tal-Eżerċiti. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej.
Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxibli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxibli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Karl Paċi, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minuħ ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqassa Marija. Għamel fiħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.